Ftit jiem qabel il-festa tal-Imnarja ġiet imnedija t-tieni edizzjoni tal-Wirja Agrarja u ta' Artiġjanat ġewwa r-raħal pittoresk tan-Nadura Għawdex fejn madwar 250 parteċipant ser jisebixxu x-xogħlijiet tagħhom. Il-bidu ta' din il-wirja kien 20 sena ilu fin kienet tinvolvi biss wiri ta' ħaxix u frott. Iżda ma' żmien din l-attività komplet tikber u r-raħala u bdiewa bdew jikkonkorru bisħieħ għal din l-attività. F'din il-wirja wieħed mhux biss ser isib ħaxix u frott, iżda wkoll kull tip ta' uċuħ tar-raba lokali, festa sħiħa ta' artiġjanat maħdum f'Għawdex, arti tradizzjonali, nies jaħdmu snajja tradizzjonali, tiżjin barmar antik ħafna tal-Imnarja u anke fost l-aqwa arranġamenti tal-fjuri maħduma lokalment. Preżenti s-Segretarju Parlamentari għall-Agrikoltura, Sajt u Drittijiet tal-Annimali Clint Camilleri saħaq kemm huma importanti avvenimenti bħal dawn għaliex bekk il-bdiewa u r-raħala Maltin u Għawċin ikollhom opportunità fin jiċċelebraw il-bżulija tagħhom. Huwa proprju importanti li ikollna din il-platform sabiex il-bdiewa u r-raħala tagħna jkun jistgħu jeżibixxu il-prodotti tagħhom. Għal din l-attività mistennija jattendu madwar 4,000 persuna u apparti affarijiet tar-raba ser ikun hemm ukoll diversi mużika folkloristika u dberik tal-annimali domestiċi. Din is-sena l-wirja se ssir nhar is-Sibt 22 ta' Ġunju wara 8 ta' filgħaxija u l-Ħadd 23 ta' Ġunju wara 8 ta' filgħodu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.